Duminku kumintof kien jaff meta kellu jittħol fi xena politika u meta kellu johroċ minna. Kien bidan il-mot li l-Priministru Joseph Muscat id-deskriva li l-wihet mil-ġganti politiċi ta' pajizna u għatserata komemorativa filu il-mitsena mitweli tal-perit Mintoff. Fil-prezenza tal familja Mintoff, Muscat il rimarka ki fil-perit ma kienx marbut mal l-poter -sem u semma erba momenti li urewdan. Meta tela fil-ħamsinijiet il-qasma min ma Paulu Boffa, meta tela Prim Ministru u meta telaq mill-Partit Laburista. Dan fil-waqt li kien wieħed mill- ftit politiċi li meta telaq mix-xena sar aktar rilevanti. Waqt is-serata kommemorattiva fil-Palazz tal-Verdala, il-President Mari Luis Kolejro Preka għalet l kellu passjoni unika għal pajizna kien kuraġus u ħoloq rivoluzzjoni soċjali. Fil-waqt li wetta riformi li għadhom ħajin sal-lum, ħeġġiġna bħala poplu biex nemmnu fina nfusna fusna u instiga għal Helsin. I appellat biex inżommu nizviluppaw il viżjoni favur il-paċi illi kellu l-ewwel Prim Ministru Malti fil-waqt li saħed biex iż-żaħ ikomplu Opportunitajiet, jom min u opportunitajiet kien Is-serata kienet ukoll animata b-siltiet mill-produzzjoni mużikali bl Il-Perit ta' Brajn Bonici.